l-iskola vokazzjonali ALP ila għal dawn l-aħħar erba' snin. Tilqa' studenti ġodda. Kull sena jitlu għan studenti li qegħdin ifittxu suġġetti differenti minn dawk li jiġu offruti fl-iskejjel sekondarji. L-ALP tagħti tagħlim għall-istudenti li jridu suġġetti prattiċi u applikati. Fl-ewwel sena tagħhom hawn l-istudenti jażlu żewġ suġġetti vokazzjonali. Minn fost il-ħafna snajja li jsibu fl-ALP. Magħhom ikollhom ukoll xi suġġetti akkademiċi bħal Malti, Matematika u Ingliż. Jien ġejt hawnhekk din is-sena qed nistudja fuq sports u building. Ninsab kuntent ħafna. Jagħt komdu u ma jinqosni xejn f'din l-iskola. It-tier tiegħi huwa li nistudja għall-ALP Plus, nagħmel sena oħra hawnhekk. Unkompli nifok aktar fuq building u sports. Dok li jmorru tajje fl-ewwel sena jistgħu jkomplu l-istudju tagħhom fl-ALP Plus. Sena l-oħra kellna tliet korsijiet fl-ALP Plus. Issa hawn seba' korsijiet differenti miftuħin u ħsiebu li jiżdiedu iktar fis-snin li ġejjin. Kull kors jaffri triq alternativa għal dawn l-istudenti biex jikomplu l-istudji tagħhom lejn il-karriera li jixtiequ. Il-korsijiet offruti hawn iwaslu għal livell krieta fil-prattika tas-suġġett u jsarfu daqs O level. L-istudenti li jġibu din il-kwalifika jistgħu imbagħad ikomplu jistudjaw l-MQF jew l-ITS. Fil-fatt kellna numru sew ta' studenti li komplew f'dan l-istituzzjonijiet u issa għadhom qegħdin jistudjaw fuq l-istess linja iżda f'livell iktar avvanzat. Jien bis-saħħa tal-ALP ġibt il-level 3 minn hemm komplejt MCAST. Issa għan kompli għattini sena biex nġib l-advanced diploma, biex nkompli għaxxol ta' kamera. Wara l-ewwel sena tiegħi l-ALP, mort l-MCAST fejn komplejt video editing u filming. Il-mira tiegħi jien inħa video editing. Il-korsijiet tal-ALP huma ffokati ħafna fuq il-prattika. Fil-fatt, kull student tal-ALP ikollu placement ta' seġġimat fuq post ta' xogħol relatat ma' suġġett vokazzjonali li jkun għażel. F'dan il-perjodu, l-istudenti jkollhom ċans jaħdmu u jmiddu dejhom fuq is-sena tagħhom u bekk jifhmu iktar ix-xogħol xi rikedi. L-istudenti tal-welding kellhom l-opportunità li jsaħħu t-taħriġ tagħhom għand il-Motherwell Bridge. Xi wħud minnhom ġew ukoll impjegati mal-kumpanija wara dan il-kors. Jiena kont ili sena ALP normali, għażilt il-welding kif dħalt, u mbagħad komplejt fuq il-welding level 3 ALP Plus. U fl-aħħar tal-level ALP Plus sa minna level 3 l-Motherwell, kif konna minna l-ewwel sena ma' level 2 minna level 3 mbagħad. U minn 16 tażilna tlieta biex impjegawna magħhom welders. Kif ukoll għadna nistudjaw magħhom, nagħmlu level 4 flaxijiet part-time, tagħmel mis-seba' sal-erba' xogħol u mbagħad mill-erba' sas-seba' ta' flaxija fl-istess welding school li kien joħduna l-ALP u dejjem tilgħin bil-mod issa nibqgħu tilgħin sal-level 5. Jiena għamilt sentej ALP kont qiegħed nistudja fuq il-welding. U issa dħalt mal-Motherwell, il-Freeport. Naħdmu fuq xogħol ta' welding, fuq xogħol ta' krejnijiet, fuq xogħol ta' ħadid. Nsawu affarijiet li jitkissru biż-żmien u accidents li jsiru matul ix-xogħol. Allura issa qed nirċievu kors level 4, issa ħanippruvaw nilħu l-ħlit li nixtiequ. Din l-iskola ma niddejjaqx. Għax, naħdem ħafna biti. Hawnhekk Alla li ma jirrispettawni. Jien m'iniex numru. Minn m'għandu ġejn tawn? Jien inħossni li mdilt ħafna. Sejt nemmen iktar fija nnifsi.
jien naf li nista' nasal. Grazie, ħafna ALP!